Peres li ġara li ġara Parigi, għat kunu għat tamlu xie minuta silenzju għat il fanran Iva, fil fat il-president xtaqet il-li għabel ma nibdew il-lum infakru l attakki terroristiċi li f-Parigi u għal qabel għabel ma nibdew min fuq kull rotta li għanner barotot senżommu minuta silenzju. U għaktar minnek għifri tull il-mix janka sen waslu messagġi ta' paċi biex janka niftakru li f-Pajizi uħra tant nis, għanti mux jiġi li għedin jisofru minn dawla l takki terroristiċi. U bħal kien id-djem il-fandra ni li njahdu għost fl-imkien, pero ja u kol ta' solidarieta. Grazie għafna.